Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Kont taf, biex tkun esploratur tajjeb trid tkun taf 4 kelmiet tassew importanti. Trid tkun taf x'inhuma? Tramuntana, nofsinhar, il-vant u l-punent. Ġieli smajt bihom dawn il-kliem? Ara, din taf x'ngħidula? Boxxla! Kull esploratur ikollu boxxla biex tgħinu jsib it-triq. L-esploratur ikun jaf jaraf dawn l-4 kelmiet tassew importanti fuq il-boxxla tiegħu. Tramuntana, nofsinhar, il-vant u l-punent. Żiżi u sħaba illum ħirġin dawra fuq id-dajsa tal-kaptan. Tgħidx kemm huma eċitati biex jaraw fejn se joqogħdhom. Il-kaptan malajr jixel il-magni, idoqq il-ħorn tad-dajsa u jibda jsuq. Imma żomm ftit. Id-dajsa kif mhux timxi l-qudiem, x'biċċa din. Il-kaptan malajr jiftakar li n-nesa jtella l-ankra l-fuq. L-ankra tintuża biex meta dajsa jew vapur ikunu weqfin fil-baħar u mhux jintużaw din iżommu milli jimxu weħidhom bil-kurrent tal-ilma. Ħeq, għax inkella malajr jintilfux. Żiżi qed tagħti daqqatit lill-kaptan biex itellaw l-ankra minn qiegħ il-baħar. Il-kaptan jgħidilhom li issa li l-ankra telat il fuq għandhom ikunu jistgħu ibaħħru bla inkwiet ta' xejn. U hekk jagħmlu. Id-dajsa tal-kaptan qed tbaħħar il-barra mill-port. Allura fejn se toħodhom kaptan? Il-kaptan qed jgħidilhom li se joħodhom dawra sal-gżira ta' Għawdex. Il-laħwa xi pjaċir kemm qed jifirħu Żiżi u sħaba. Allura kif se tkunu tafu fejn sejrin, kaptan? Il-kaptan ikun pront jiftaħ il-mappa ta' Malta. Ara, din Malta, din Kemuna u din il-gżira ta' Għawdex. Qed tarawha, il-gżira ta' Għawdex qiegħda fit-tramuntana ta' Malta. Mela allura il-kaptan qed jgħidilhom li huma jridu jbaħħru lejn it-tramuntana biex jaslu Għawdex. Imma żomm ftit. Żiżi qed tistaqsi lill-kaptan kif se jkunu jafu li vera qed ibaħħru lejn it-tramuntana. Il-kaptan ikun pront u joħroġ boxxla mill-but u jgħidilhom li dan hu s-sigriet biex ikun jaf fejn sejjer. Meta l-boxxla tkun qed timmarka tramuntana, ifisser li sejrin direzzjoni tajba. Imma żomm ftit. Il-boxxla f'daqqa waħda kif qed timmarka li d-dajsa mixja lejn il-vant. U żgur sakemm il-kaptan, Żiżi u sħaba intilfu jaraw il-mappa ta' Malta u l-fejn iridu jmorru. Il-kaptan telaq it-tmun tad-dajsa waħdu u ħeq id-dajsa qabdet sejra r-riħa. Isa kaptan, dawwar naqra lejn ix-xelluk ħatterġgħu taqbdu sejrin lejn it-tramuntana. Araw, it-tramuntana il-fuq, pruvaw miegħi, il-fuq. U tiftakru li ma tiġi in-naħa tal-lemin? In-naħa tal-lemin jiġi il-vant. U l-isfel, nofsinhar. U tiftakru li ma jiġi in-naħa tax-xelluk? Fuq in-naħa tax-xelluk jiġi il-punent. Dawn id-direzzjonijiet jgħinuna naslu fid-destinazzjoni tajba u jekk tkun mitluf jistgħu jgħinuk issib it-triq lura. Tiftakru x'jgħidulu min isuq l-ajruplan? Ekku il-pilota. Il-pilota ikollu boxxla meta jkun qed isuq l-ajruplan il-fuq fis-sema u din il-boxxla tgħinu iwassal l-ajruplan fid-destinazzjoni tajba. U l-kaptan? Ħanara tiftakru x'il-kaptan x'inhu xogħlu. Ekku, il-kaptan xogħlu huwa isuq il-vapur. U l-kaptan ukoll ikollu boxxla biex tgħinu jwassal il-vapur fid-destinazzjoni tajba. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u
slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darboħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darboħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.